As a Maltese biologist, I've had my fair share of orchid encounters, and like Darwin, I'm a bit obsessed with them. Thomas Kassar, biologu xjentist u produttur tad-dokumentarji, għandu 24 sena u jaħdem mal-unit tal-istorja naturali tal-BBC. Għalih il-ħajja naturali hija kollox, kull ħlejqa li timxi tom jew ittir, kull pjanta jew insett u annimal jaqgħu taħt il-lenti tiegħu. Imma jemmen li minn barra l-karti xjentifiċi li jifhmuhom aktar ix-xjentisti jeżisti l-film u l-kelma li jaslu aħjar għand il-pubbliku. Allura permezz tal-arti, tal-film, tista' twassal messaġġ xjentifiku lin-nies u jifhmuh. Charles Darwin huwa persuna importantissima l-kull min iħobb il-bioloġija u n-natura, kien il-bniedem bl-ikbar idea tal-bioloġija. Il-teorija tal-evoluzzjoni tispjega dak kollu li jiġri madwarna fid-dinja. Jispjega għaliex għandna baħar blu, jispjega għaliex il-pjanti huma ħodor, jispjega għaliex għandna klib sar u klib kbar. Imnebbaħ minn Darwin, Thomas Kassar ħadem żewġ dokumentarji, wieħed minnhom fuq l-orkidej. Dokumentarju huwa dokumentarju fuq żewġ affarijiet. Huwa fuq l-orkidej, dawn il-pjanti żgħar sbieħ elegantissimi ġieli ssibhom biex tixtri għal ġodarek. L-orkidej għalina huma kważi huma oġġetti ta' sbuħija li jisom bla ħajja inanimati. Ma fil-fatt l-orkidej huma pjanti interessantissimi. Hunting for orchids along the shores of my Mediterranean home and heading into the tropical cloud forests of Costa Rica. Id-dokumentarju li Thomas Kassar għamel għat-teżi tiegħu ġablu għarfien internazzjonali Orchids Darwin's Conundrum ħareġ rebbieħ fil-Green Screen International Wildlife Film Festival fil-Ġermanja u fl-Istati Uniti rebaħ il-kategorija tal-istudenti fil-Jackson Wild Media Awards.